It-tnejn quddiem il-Kabinett se jitressaq il-pjan ta' rkupru bil-fondi li ġew innegozjati f'Lulju tas-sena li għaddiet fuq livell Ewropew. F'intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif is-sena l-oħra dan il-Gvern innegozja 320 miljun euro minkejja li ħafna fatturi kienu kontra Malta. Il-Prim Ministru qal li l-pjan ta' rkupru se jissarraf fi proġetti essenzjali għal pajjiż u l-ħolqien ta' aktar impjiegi. Issa, fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu qed naraw il-frott ta' dak in-negozjati meta wara li jingħalaq dan il-proċess ikollna dan il-pjan ta' rkupru illi jiġi approvat, dak se jissarraf fiex fi proġetti li huma essenzjali għal pajjiżna u hemmhekk ukoll iridu mhux biss ngħidu illi ħanamlu l-proġetti, imma dak il-proġetti issa jridu jaqdu fil-viżjoni aktar fit-tul li għandna għal pajjiżna. Il-Prim Ministru kienet jitkellem fit-tmiem ġimgħa ta' impenji barra minn xtutna. Flaqa fil-Kunsill Ewropew mas Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda Antonio Guterres ġew diskussi l-immigrazzjoni u l-Libja. Il-pożizzjoni ta' Malta kienet dik li huwa inġust li pajjiżi eqreb lejn il-Libja bħal Malta jerfgħu pis sproporzjonat u l-Prim Ministru saħaq li s-soluzzjoni tibqa' li l-Libja jkollha riżorsi meħtieġa fil-frontieri biex twaqqaf l-influssi. Dr. Abela qal li l-pandemija kienet fiċ-ċentru tad-diskussjonijiet fih dan il-Kunsill Ewropew fejn ġie notat il-paragun bejn x'ġara fil-kriżi ekonomika ta' 10 snin ilu u dik tal-pandemija. Minn politika ta' austerità 10 snin ilu, illum morna l-politika li ninvestu fin-nies. Id-differenza li l-Kummissjoni Ewropea ħadet approach li huwa wieħed koordinat, jiġifieri mhux kull pajjiż telaq' rasu mal-Kummissjoni ippilotat numru ta' inizjattivi fosthom fix-xiri tal-vaċċin hemmhekk kienet inizjattiva illi mexxiet tal-Kummissjoni, pajjiżna kien wieħed mill-katalisti li mbotta l-idea tal-joint procurement tal-vaċċin u tara d-differenza. Minna l-oħra d-diskussjoni f'Berlin iffukat dwar l-ekonomija, anki f'kuntest ta' pandemija. Hawnhekk il-Prim Ministru kienet jitkellem fjum meta pajjiżna qabeż iċ-ċifra ta' aktar minn 70% tal-popolazzjoni mlaqma kompletament u aktar minn 80% li minn tal-inqas ħadu l-ewwel doża. Meta tara l-istatistika li ġiet imqasma propju kif beda l-Kunsill Ewropew, tara tejbil minnhom li ġiet disseminata kienet li turi li għal kull 100 persuna f'pajjiżna ingħataw 145 doża, ġifieri meta tara ċ-ċart konna fuq quddiem nett u fuq quddiem ħafna. Minkejja dan is-suċċess, il-Prim Ministru kellu messaġġ ta' kawtela dwar is-sitwazzjoni tal-imxija f'pajjiżna. Robert Abela qal li minkejja li jidhru passi żgħar, pajjiżna qed ikompli jiftaħ b'mod prudenti. Semma l-iżvilupp din il-ġimgħa meta r-Renju Unit poġġa lil Malta fuq il-lista l-ħadra u qal li anki hawnhekk pajjiżna jinsab kawt e kif qed jaċċetta turisti Ingliżi biss jekk jiġu biċ-ċertifikat tal-vaċċin. Turizmu huwa kruċjali għal pajjiżna tant setturi li jaħdmu jew direttament mal-industrija tat-turizmu jew servizzi anċillari li huma relatati ma' din l-industrija, imma fl-istess waqt li nipproteġu s-saħħa tan-nies. U għalhekk toħloq dan il-bilanċ tant importanti bejn l-ekonomija, is-saħħa u ġibhom dejjem komplementari għal xulxin.